F'Malta kienet iffirmata dikjarazzjoni li qiegħda tkun meqjusa bħala waħda importanti għas-sostenibilità tas-settur tas-sajd. Id-dikjarazzjoni Malta Med Fish Forever li kienet iffirmata minn 8 pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u 7 pajjiżi terzi iġġor ukoll l-impenn tal-Kummissjoni Ewropea li tappoġġja s-sajd fuq skala żgħira u l-akwakultura permezz ta' finanzjament għal proġetti lokali. Dan bħala parti minn impenn biex ikun issalvagwardjat l-ammont ta' ħut fil-Mediterran. Il-Kummissjoni Ewropea ddeskriviet id-dikjarazzjoni bħala waħda storika u qalet li hija sinjal politiku qawwi tal-impenn tal-Kummissjoni Ewropea u l-gvernijiet li dwar dan is-suġġett iridu jaslu. Qed immexxu bl-eżempju bi programm ċara l-10 snin li ġejjin b'miri ambizzjużi iżda realistiċi, qal il-Kummissarju Carmenu Vella li fisser kif l-Unjoni Ewropea trid tifhem lil madwar 300,000 sajjied f'45 port fil-Mediterran. Fost oħrajn id-dikjarazzjoni timmira li telimina s-sajt illegali sal-2020 bil-pajjiżi membri jrid ikollhom il-ħila li jikkontrollaw. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes tkellem dwar il-ħarsien tal-Mediterran għal ġenerazzjonijiet li qatt iridu jiġu. Għandna roadmap dwar dan snin li ġejjin għal Galdes. This is a very important day for fisheries management in the Mediterranean. Today's declaration marks a very important turning point and has the potential to replenish our seas and guarantee a lucrative future for small-scale artisanal Mediterranean fishermen. Il-firmatari huma Spanja, Franza, l-Italja, is-Slovenja, il-Kroazja, il-Greċja, Ċipru, il-Marokk, l-Alġerija, it-Tunezija, l-Eġittu, it-Turkija, l-Albanija u l-Montenegro.